Fuq Radio Malta, il-Pols taċ-ċittadin, Tonio Bonello. Tonio Bonello nselmilkom nistedinkom għal program tal-lum fuq Radio Malta l-Pols taċ-ċittadin, program bħalma tafu jkun magħkom mit-2 sal-ġimgħa bejn it-3 u l-4 ta' nofsinhar b'mistiedna interessanti. Fil-fatt fl-edizzjoni tal-lum għandi miegħi fl-istudio lill-Professur Adrian Grima li huwa l-kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta. U d-domanda li ħanamlu llum matul il-programm hija l-isem Malti jista' jkun taħt theddida. Min jixtieq jitkellem magħna bejn issa u l-4 tistgħu tagħmlu dan billi ċemplu fuq 2291 3395 jew tibgħatu messaġġ fuq 9900 9937. Profs Grima, l-ewwel nagħti nsellimlek, grazzi li tinsab miegħi għall-programm tal-lum. Grazzi tal-istedina u nsellem lis-semmija kollha ta' Radio Malta. Profs Adrian Grima huwa awtur ta' diversi kotba u studji fosthom niftakar nintervistaħ fejn tidħol l-Inizja Med. Profs, inti llum il-kap tad-Dipartiment tal-Malti, dipartiment li twaqqaf kważi 90 sena ilu l-1937 mill-Professur José Akulina. Nittama li sen oħra tagħmlu xi attivitajiet li tfakru dall-anniversarju importanti. Interessanti la qed issemmi l-anniversarji is-sena l-oħra fl-aħħar tal-2025 iċċelebrajna l-200 sena minn mindu kien Anton Vassalli fetaħ l-Iskola tal-Malti fl-Università. L-Università tal-Belt. Ġifieri Vassalli kien għamel sensiela ta' lezzjonijiet biex jgħallem il-Malti fl-Università. Wara mbagħad kien waqaf imma. Ara kemm kien avangard dak iż-żmien, qed ngħidu 200 sena ilu. U l-inizjattiva kienet ta' ċertu John Hockenfrere li kien Ingliż. Li kien ħabib miegħu u mbagħad eżatt. Għandkom mitfun naħa tal-Msida, Msida Bexxin xi ħaġa hekk. Mela, qed issemmi dawn l-affarijiet. X'importanza għandu l-Malti fost l-istudenti universitarji? Qed ngħidu mela dipartiment li ilu waqaf katedra li ilha waqfa 90 sena. X'importanza għandu l-Malti fost l-istudenti universitarji? Hemm interess? Mela din mistoqsija komplessa għax għandek studenti fakultajiet differenti li jistudjaw suġġetti differenti li r-rabta tagħhom mal-Malti hija differenti skont il-każ. Però nistgħu ngħidu ħaġa waħda ċara ħafna. Illi kemm fl-università ħafna drabi b'mod mhux uffiċjali u kemm u iktar meta joħorġu fis-soċjetà il-Malti jridu jużawh. Ħafna minnhom iridu jużawh kuljum ġieli il-ħin kollu fix-xogħol tagħhom. It-tobba l-avukati fil-biċċa l-kbira dejjem qed ngħidu sewwa t-tobba l-avukati, il-periti, l-inġiniera, ovvjament l-għalliema. In-nies kollha li jiggradwaw mill-Università ta' Malta iridu jiltaqgħu mal-Malti, iridu jew ma jridux, bil-fors meta jħorġu fil-komunità. Ħafna drabi anki waqt li qed jistudjaw, meta jkunu qed jagħmlu r-riċerka tagħhom, meta jkunu qed jitkellmu man-nies minħabba r-riċerka tagħhom. Dawn huma realtajiet li bil-fors iridu jmissu magħhom. Qed nitkellmu issa fuq il-Malti b'mod ġenerali fl-università, fit-tagħlim tal-istudenti. U bat ovvjament hemm dawk li jistudjaw il-Malti fid-dipartiment tagħna. Hemm interess? Id-dipartiment tagħna huwa naħseb wieħed mill-iktar dipartimenti attivi fl-Università ta' Malta u tinstema stqarrija kbira jisnet niftaħar briċna. Imma realtà. Imma raġuni għaliha. Għaliex bażikament
il-futur tal-Malti, il-futur tal-istudju tal-Malti fil-livell universitarju jiddependi minn dak li tagħmel l-Università ta' Malta. Primarjament, ġifieri hemm universitajiet barra li jmessu mal-Malti, pereżempju jien nagħllem l-Università tal-Inalco Pariġi darba fis-sena nagħllem kors hemmhekk. Għandna ċentru tal-Malti marbut mal-Università ta' Bremen. Michael Cooperson li għallem il-Malti l-Università tal-Amerika, Ġifieri daw l-universitajiet jgħallmu il-Malti. Hemm kuntatt mal-Malti, però ovvjament ir-riċerka l-kbira issir l-istudju dwar il-Malti, l-istudju dwar l-iżviluppi kontinwi li qed isiru fil-Malti fil-lingwa tagħna, isir l-Università id-Dizzjonarju Nazzjonali Online qed jinbena mid-dipartiment tagħna fl-Università blajnuna ta' ħafna nies. Bis-sem ta' ħafna nies. Imma meta jiftħu l-korsijiet tal-Malti speċjalment, id-dipartiment ikollu konkurrenza? Id-dipartiment tagħna huwa wieħed bħala numru ta' studenti qed ngħid, wieħed mill-ikbar dipartimenti fil-Fakultà tal-Arti. Jiġifieri f'dik il-fakultà fejn nistudjaw il-lingwi, sa ċertu punti xjenzi soċjali, l-umanistika, l-istorja, l-ġeografija, f'dan l-antropoloġija, f'din il-fakultà fejn hemm 16 il-dipartiment, id-Dipartiment tal-Malti huwa wieħed mill-iktar attivi u ċertament wieħed mill-ikbar kemm fejn jitlu letturi, kemm fejn jitlu letturi każwali, kemm fejn jitlu riċerkaturi u kemm fejn jitlu studenti. U studenti li jkomplu jistudjaw. Mela, Prof. Sgrima, ħana millek id-domanda mod ieħor, hemm interess minn studenti barranin li jiġu fostna biex jistudjaw il-Malti issa li pajjiżna sar multikulturali? Hemm ħafna interess fil-Malti mill-barranin b'mod ġenerali f'Malta, hemm interess mill-barranin fil-Malti anke minn barra minn Malta, u hemm interess ukoll fost l-istudenti barranin li jkollna l-Università u l-Università llum il-ġurnata għandha persentaġġ importanti ta' studenti barranin. Kemm dawk li ġej mill-Unjoni Ewropea u allura jkunu għaw pereżempju permezz tas-sistema tal-Erasmus. Bażikament għandek studenti li jiġu għaw għal 4 xhur, 5 xhur, 6 xhur biex jistudjaw bħala parti mill-kors normali tagħhom fl-Ewropa. Imma parti minna dik is-sena tagħhom jagħmlu għall-Università tagħna. U mbagħad għandek studenti oħrajn li jiġu jagħmlu l-korsijiet tagħna biss, jiġu l-Università ta' Malta u jistudjaw l-Università ta' Malta biss, u allura għandek numru mhux żgħar ta' studenti illi jkunu jridu jitalmu imqar ftit Malti. Dejjem ikun hemm dak l-entużjażmu. Jien nista' għandi numri f'idejja, jiġifieri pereżempju s-sena l-oħra kellek 200 ruħ, qed nitkellmu korsijiet ġenerali tal-Malti bħala lingwa barranija. Kellek 200 ruħ li studjaw xi wieħed mill-korsijiet li nofru aħna bħala Dipartiment tal-Malti. U mbagħad hemm korsijiet oħrajn li jsiru minn entitajiet privati, minn istituzzjonijiet oħrajn. Aħna biss qed ngħid 200, tgħidli 200 ftit meta tqis li qed nitkellmu fuq id-dinja kollha jkollok nies litteralment minn barra minn Malta x'daw il-biċċa l-kbira netta daw il-korsijiet li nagħmlu aħna huma korsijiet li jsiru online. Imma hawnhekk qed nitkellem Malti ġenerali, mhux qed nitkellem fuq il-Malti pereżempju għal ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Mela ħan niġi fuq jew it-tfil ħwienet tal-merċa jew fil-kumpaniji tal-gvern pereżempju, għax imbagħad hemmhekk għandek numri ferm. Mela, għamilt sew li qed tispjega dil-biċċa xogħol. Aħna pajjiżna għandna numru ta' ħaddiema barranin. Il-ħaddiema barranin, pereżempju bħal carriers, tobba, qed ifittxu li jitalmu l-Malti għax din kienet waħda mir-rekwiżiti li jagħmel il-gvern għal ħaddiema barranin. X'interess hemm? Iva, mela, jiena nista' nitkellem fuq parti minn din is-sitwazzjoni kollha għax hemm pereżempju programm li jismu I Belong u li Immexxi mid-dipartiment tiegħek? Le, ma jmexxiex id-Dipartiment tal-Malti.
Il-programm I Belong huwa programm għal min irid iġib ir-residenza f'Malta, residenza fit-tul. Aħna ma nitlux fih dak il-programm. Jiġifieri hawn ħafna Huwa inizjattivi. d-Dipartiment tal-Edukazzjoni jidħol fiha. Jidir li hija l-fakultà mhux jidir li hija l-fakultà tal-edukazzjoni, però qed ngħid jidir li għax fil-verità hemm ukoll istituzzjonijiet oħrajn involuti bħall-MCAST. U hemm numru ta' istituzzjonijiet edukattivi anke privati li daħlu f'dan il-qasam. Mela, il-mistoqsija tiegħek hija jekk il-ħaddiema barranin irridu jitalmu l-Malti. Mela, il-ħaddiema li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa mal-gvern normalment huma obbligati illi jitalmu il-Malti. Il-Malti. Issa meta ngħidu l-Malti. Bażiku. Qed ngħidu l-Malti bażiku. Ħafna minnhom jitalmu anke minn fuq ix-xogħol. U aħna nalmu lil mijiet minnhom dawn, mijiet ta' carers, infermiera u tobba. Qed nagħmlek di domanda għax in-nisem barra jgħidu il-Malti huwa meddet, il-Malti xi darba ħajmut. Imma għax kollox fih il-vantaġġi u żvantaġġi fil-ħajja, jekk għandna dan l-influss tal-ħaddiema barranin, dawn qed jitalmu l-Malti. Allura il-Malti qed jitlaq mixtut tagħna wkoll għax dawn jagħmlulek 10 snin, imbagħad jitilqu f'pajjiżhom u allura jieħdu l-Malti magħhom ukoll. Jiġifieri hemm dan il-kwistjoni ta' bilanċ. Il-sitwazzjoni hija komplessa bħal dejjem insomma fil-ħajja tal-bnedmin għax aħna kollha individwi kollha bil-ħolm u bil-vjaġġi individwali tagħna. Pereżempju, hemm tfal li jiġu l-ewwel fil-klassi jew li jieħdu premijiet fil-Malti fl-iskejjel primarji tagħna li l-ġenituri tagħhom ma barranin. Li jiġu l-ewwel qed ngħidu fil-klassi. Jieħdu il-first prize. Li jiġu l-ewwel jiġibu premijiet anke ġieli premijiet speċjali fl-iskola kollha minħabba il-ħakma straordinarja tagħhom perfetta tagħhom tal-Malti. Jiġifieri, il-futur tal-Malti naħseb ħanajda issa, jiena għalija il-futur tal-Malti jiddependi mill-Maltin. Mhux minn kemm għandna barranin, mhux minn jekk għandix popolazzjoni li terz tal-popolazzjoni tagħna hija imwielda minn barra minn Malta jew ġenituri barranin eċetera. Il-futur tal-Malti jiddependi mill-għażliet li nagħmlu aħna il-Maltin. Li jagħmlu l-ġenituri, li jagħmlu n-nies fuq il-post tax-xogħol, li jagħmlu n-nies meta jkunu qed jikkomunikaw bejniethom, il-Maltin qed ngħidu. Min kemm nilqgħu lil barranin li jkunu qegħdin jippruvaw jitalmu l-Malti, min kemm ninkoraġġuhom, min kemm ngħinuhom, min kemm nilqgħuhom il-Malti, il-futur tal-Malti jien ninsisti ħafna fuq din. Il-futur tal-Malti jiddependi minna il-Maltin u mhux bit-paċ-piċ bil-fatti. Min kemm aħna lesti li ninvestu fil-lingwa tagħna fuq ħafna livelli, anke b'mod personali, li noqogħdu nisimgħu xi ħadd qudiemna ilaqlaq bil-Malti. U ninkoraġġuh, mhux inwaqfuh, mhux naqilbu għall-Ingliż mill-ewwel, jew għat-Taljan jew għal xi lingwa oħra. Mela nfakkar is-semmija tagħna fl-istudio miegħi għandi lill-Professur Adrian Grima li huwa l-kap tad-Dipartiment tal-Malti fl-Università Malta. Min jixtieq jikkuntattjana jista' jċempel fuq 22-91-3395 jew tibatunna messaġġ fuq 99009937. Hello nsermulek. L-ofsinari tajjeb lilek Tonju, s-senjur li hemm miegħek. Nsermulek. Kif qed jitkellem Tonju s-senjur aħna nkunu t-tapit tagħhom biex jitalmu l-Malti. ċertu pajjiżi, jekk ma il-Ġermanja u Franza u dawn pajjiżi oħra, jekk ma jitalmux il-lingwa hemm kif jistu hemm, jimbagħtuhom lura. Aħna ħanibqgħu is-sistema li noqogħdu nilaqgħuhom dan nies barra minn hekk. Qed nisma' issa li ħajkun hemm komunikazzjoni tad-dawl mal-Afrika ta' fuq. Dana ifisser li konna nies mill-Afrika jiġu għax aħna konna il-kwota kemm irridu kemm għandna bżonn marranin dal-pajjiż. U dik mhijiex tinżamm Tonju. Ħafna paraguni.
Jista' s-senju jirrispondini daqsxejn jogħġbok għax il-Malti huwa devut li għamlu 10 snin u jitilqu lem, dak affarijiet tagħhom imma qed minn Malta u jaħdmu mal-Maltin. Jiena ngħid li għandhom jiġu funzati l-affarijiet jekk ma jogħġobhomx. Allura hemm bibta barra, hekk nara l-affarijiet u hekk irridu nimxu. Grazzi, Sinjur. Mela, hawnhekk hawn messaġġ ħanipprova naqrah kon ħanidħol fih hektar tard. Jgħidli hekk. Wara nofsinhar tajjeb ma kienx ikun aħjar flok id-dizzjonarju li qed tibnu u li ser jieħu ħafna snin tagħmlu online id-dizzjonarju tal-Prof Sakulina bil-permess tal-pubblikaturi. Jista' jkun id-dizzjonarju anke minħabba regoli ġodda li daħlu ċertu affarijiet ġew outdated? Ok, dan diskors daqsxejn tekniku imma fil-qosor ħafna. Dizzjonarju online u dizzjonarju stampat huma oġġetti differenti ħafna. Il-metodi li bihom imbnew id-dizzjonarji stampati fosthom ix-xogħol straordinarju li għamel fih dan id-Dipartiment tal-Malti Giuseppe Aquilina iktar minn 40 sen ilu, dak ix-xogħol huwa differenti ħafna mix-xogħol li jsir illum. Eżempju sempliċi ħafna. Jekk titlu dizzjonarju.mt, l-ewwel passi tiegħu, il-bidu hemm qiegħed dizzjonarju.mt titlu taraw il-kelma, tisimgħu atturi professjonali qed jaqraw il-kelma, qed jgħidu l-kelma tismagħha. Jippronunzjawha? Eżatt. Taraw espressjonijiet, taraw kelmiet marbuti ma' dik il-kelma, allora jekk għandek papa, għandek papessa per eżempju, eccetera. Iġveri, huwa oġġett, kont se ngħid annimal differenti, huwa oġġett ħlejqa differenti ħafna li kontinwament iġġedded, li kontinwament ħares lejn il-Malti tal-lum u mhux ta' 40 sena ilu. Għax huwa aġġornat u li u addizzjonarju li jirrifletti il-mod kif qed nitkellmu u nikdbu il-Malti illum. Nixtieq ngħid ħaġa oħra wkoll. Aħna ngħidu l-Malti, ngħidu l-lingwa Maltija, ngħidu l-Ingliż, ngħidu l-Taljan. Fil-verità jeżistu Maltijiet differenti. Jeżisti l-Malti mitkellem, jeżisti l-Malti dialettali. Jiena jekk qed nitkellem fil-kuntest legali ħanuża Malti partikolari, fil-kuntest mediku ħanuża Malti partikolari. Jekk jien pereżempju għandi sena partikolari ħanuża l-verbi b'ċertu mod, din hija diversità enormi tal-Malti u ta' kull lingwa, mhux tal-Malti biss. Issa il-Dizzjonarju Nazzjonali Online se jirrifletti din id-diversità kollha. Se jirrifletti l-ammont kbir ta' kliem li għandna, imma forsi iktar importanti minn hekk, se jirrifletti wkoll id-diversità fit-tifsiriet. Ġifieri jekk tuża kelma partikolari f'kuntest u tuża f'kuntest ieħor, għandha tifsiriet differenti. Per eżempju, jien naf, aħna bil-Malti llum ngħidu it-tella file jew it-tella dokument. It-tella ġifieri hemm min jgħid tapplowdja speċi. Hemmhekk fil-kuntest tal-kompjuter, it-tella ġifieri ħadġibu quddiem għajnejk il-file. Jekk qiegħed f'ajruplan u trid it-tella bagalja fl-ajruplan, ovvjament hemmhekk il-tifsira hija differenti. Jekk tkun qed titlewwem ma' xi ħadd u jtellaħħomlok, hemmhekk it-tifsira ta' itella hija differenti. X'irrid ngħid? Dawn huma affarijiet li n-nies jifhmuhom mill-ewwel għax ovvjament jużaw il-Malti kuljum. Li rrid ngħid huwa li d-Dizzjonarju Nazzjonali Online se jtina l-opportunità li din il-varjetà kollha fit-tifsiriet nistgħu nirrappreżentawha fuq computer li fuq screen li huwa l-ħin kollu aġġornat. Fil-fatt waħda mill-iktar affarijiet importanti fil-proġett ta' Dizzjonarju.mt hija li dan jibqa' jiġi aġġornat kontinwament u l-Università investiet f'persuna, fl-ingaġġ ta' persuna biex dan ix-xogħol anki wara li nkunu bnejna id-dizzjonarju tkompli tagħmlu wara
li nkunu ħanajtek lestejna l-proġett. Mela, ħandaħal di telefonata, ħlaw nsermulek. Hello, nsemmilkom. Ma xtaqx inċempel ta' ma tonix. Mela, l-ewwel ratta s-sali tibda minn missierek. Jekk missieri kien ipejjed 200 sigaret kuljum li jista' li ma mpejjedx. Dik waħda, kif il-programm u fl-aħbarijiet issa daħlet il-kelma ħab. Għax sa jiftaħ dak il-ħab, ġej dak il-ħab, di kelma Maltija. Oħra, jiġu fuq ir-radio jitkellmu għal xina fuq il-nazzjonal biss, jiena mwaħħal nkaħħal l-istazzjon. Oħra, ma niflahom daw l-affarijiet. Inti kif tiġi prezentatur, jew u nkella prezentaturi marri nsemmelħat b'ħafna klim Ingliż. Jekk fuq l-istazzjon Malti, għaw ħafna se jitmu, inti rid neqleb bl-Ingliż, neqlbu fuq l-Ingliż. Mhux se fuq il-nazzjonal l-uniku stazzjon Malti u jiġi jikkommedjaw bl-Ingliż. Oħra, jiġu ummi kienet tgħid ħaneqleb biex nieklu, mhux ħaniploterja. Dox jitkellmu. Inkella liħor ħajħawel ix-xitel jiġi biex jgħidilna sajħawel ħajiploterja. Ħajħawel donta. Imma dan minn missierek, minn hemm irid jiġi, di tal-ħab ma niflaħiex. Ħajinfetaħ u l-oħra so u you know, u by the way, da Maltejn aħna. Jien iltqajt ma' nies u ma rridx noqgħod nifanfrata. Niltaqa' ma' barranin kont ma rridx ngħidlek kemm darba minnhom niltaqa' bl-ebda skop ħażin ma' Russa u kellha żmien kien tiżar minna jien u din qalt li irid inkellmek. Qalt li u kienet tiġi għax kien nagħmlu xogħol flimkien u qalt li u miegħek qed titkellem bl-Ingliż u jiena bl-Ingliż. U qalt li llum irid ngħidlek li qed nitgħallem il-Malti. Qedtilha ruxki. Tela għandek fuq 50 saqalt li għandek tifel, jgħeta ġejt minn Russja, għalt li u bil-Malti. Insomma, u tgħidli jekk u din mixin, darba minnhom temminnix ta' mhux illum taqt insemmilek 30 sen ilu ġieddi fil-ħodu. Ma marriċ ngħidlek li kienet daħna, għax daħna kienet. Għalt li irid inkellmek bl-Ingliż, għalt li irid inkellmek. Ġara, qed tittilha xi ħuġa l-bieraħ jien u smaħħa ta' għalt li diblis u l-verità, dik il-lex dibli bl-Ingliż. Għalt li xi tfisser l-oħra. Qedtilha x'inhu jien. Għalt li imma b'dik ċertu supervja ta' għalt li l-oħra. Qedtilha skont fejn kient. Għalt li kien qed nixtri supermarket, għalt li kien qed nisnijien, għalt li u dik li kienet qed tieħu l-flus il-kaxxiera. Jiġifieri qedtilha b'ċertu forsi l-oħra kienet naqbel bjambo. Għaltela l-oħra u diħudu ta' offiza li ħasbet li għaltela xie li offendita. Għaltela l-oħra. U ma rriditx dejt nizzila li għaltela biex next xisset u ma rriditx nizzila. U mux il-vira id-mejlek ta' u din tal-istazzjon il-nazzjonal. Jekk ma nsommux il-Malti kif tiġi tgħidli jien ma ntejjibx. Jekk jien intejjeb u tifhem tejjibx. Fimna l-punt. Grazzi, Sinjur. Nirringrazzjakom u nieħu interess għax anke ġew darba oħra fuq il-programm mhux ftijat qed jiġbu bil-Malti x'qed inċempil ma nistax nagħmel għax qed ifittxu il-Malti antik. Tu jiġu fil-maħal u jiltaqa' ma' xi xuħ bħoli. U ngħidlu dik tfisserek għax anke hawn ħafna Malti doppju jifisser ġi xaffurijiet. Ekku. Ġifieri anke fuq ħolta u biċċorda ifissu l-istess. Nirringrazzjawk. Grazzi ħafna tat-telefonata. Grazzi. Hawnhekk għandi messaġġ għajtek profs. Jista' b'xi mod id-dipartiment jorganizza crash courses lix-xandara tisma' pereżempju il-karozza soffriet ħsarat kbar, debri flok tiġrif, eccetera. Il-Dipartiment ħafna drabi sa ftit żmien ilu fuq inizjattiva tal-Kunsill Nazzjonali tal-Isem Malti li huwa dak il-kunsill li jiġbor l-entitajiet kollha u l-qdiet kollha tal-Malti u mwaqqaf bil-liġi fl-2005. Id-Dipartiment tal-Malti kien jagħmel u għadu jagħmel numru ta' korsijiet għal ħaddiema fil-qasam tax-xandir, tal-Parlamentu, fuq sma oħrajn. Iva jsiru daw il-korsijiet. Fil-fatt, waħda mill-affarijiet li naħseb li ħafna nies ma
ma jafux għax sempliċement għax forsi ma nitkellmux biżejjed fuq li aħna nagħmlu ħafna korsijiet għal nies li mhumiex studenti tal-università. U nilħqu lil ħafna nies b'dan il-mod, jiġifieri pereżempju għandna l-kors l-iktar wieħed magħruf huwa l-kors tal-ċertifikat tal-qari fil-qari tal-provi bil-Malti. Dajlu għaddej 21 sena. Dak isir mid-dipartiment tagħkom. Jsir mid-dipartiment tagħna kien bdieħ Manuel Mifsud, il-Prost Mifsud. U ilu jisir 21 sena u kull sena jkollna konkurrenza qawwija għalih dal-kors. U fil-fatt għandna talba kbira ħafna li fl-aħħar ħan nissodisfawha illi il-kors intawluh namlu sena oħra biex min irid ikompli jistudja jkun jista' jkompli jistudja u jsir diploma. Xtaqt ngħaddi kumment fuq xi ħaġa li qal l-ewwel semmieħ li ċemplinna. Li qal li jienet li il-Maltin rridu jkunu tapit tal-barra li ovvjament jien meċċek assolutament meċċek. Interessanti li il-kelma tapit mill-ewwel tinftiem hija metafora, ġifieri mhux qed titkellmu fuq dak li timxi fuq ma li inti toqgħod għal ħaddieħor li taċċetta dak kollu li jimponi fuqek ħaddieħor. Il-lingwa sabiħa, il-lingwa isa aġina li tista' taġina, tista' taħdimha kif trid inti. Jien ċertament meċċ li Maltin jew il-Malti għandu joqgħod għal ħaddieħor, jien naħseb bil-maqlub, jien naħseb li aħna, mhux bil-maqlub imma jien naħseb li di trid tkun kollaborazzjoni, imma li pajjiżna jrid ikun ċar il-Malti huwa il-lingwa nazzjonali. Biex taħdem f'post f'Malta trid tkun taf bil-Malti. Fil-fatt hija waħda mir-regoli l-ġodda dik. Fil-qasam tal-immigrazzjoni. L-immigrazzjoni. Jiġifieri aħna rridu però wkoll inżommu f'moħħna illi il-Malti ma jiddependix mill-barranin. Ma nistgħux infarfru għad ir-responsabbiltà. Ir-responsabbiltà hija fuq spallejna. Jekk aħna nemmnu li l-Malti huwa lingwa importanti, jekk aħna nemmnu li dak li nistgħu ngħidu bil-Malti għax il-Malti trabbaw fil-ħamrija ta' Malta u mhux band oħra, ma nistgħux ngħiduh bl-istess mod u bl-istess sentiment u bl-istess emozzjonijiet u bl-istess ċirkustanzi b'lingwa oħra, jekk aħna vera nemmnu fil-Malti, irridu nużaw il-Malti aħna, irridu nitkellmu bil-Malti aħna, irridu nkellmu l-uliedna u l-nepotijiet tagħna bil-Malti u rridu nikdbu bil-Malti. Jeżistu kif edna Maltijiet differenti, hemm differenza pereżempju bejn dak li tista' tgħid u dak li tista' tikteb. Il-lingwa miktuba hija ftit iktar formali, ftit iktar fissa. Hemm il-ħsieb fuqha wkoll. Imma fuq xi ħaġa li qal semmi ieħor nixtieq ngħid ukoll illi għalkemm jiena meta nkun qed nitkellem speċjalment fil-pubbliku nipprova nevita il-ġast like, etc. Għax naħseb illi bħalma jagħmlu xandara u kellim oħrajn f'lingwi oħrajn jippruvaw jużaw l-aħjar lingwa possibbli, l-isbaħ lingwa possibbli. Fl-istess ħin irridu nirrikonoxxu, irridu narfu illi lingwa tagħna bħal kull lingwa ħajja u b'saħħitha tevolvi, tinbidel. L-ikbar esperjenza li kelli kemm ngħidlek di Tony. Meta kont qed nagħllem il-sixth form dak li lumu għal Junior College. Niftakar xi ħadd mill-istudenti tiegħi ma jistax jifhem li l-kelma as-such għalih SSACC hija kelma li ġeja mill-Ingliż, hija espressjoni ġeja mill-Ingliż. Għalih hija SSACC bil-Malti. As-such. Issa, tista' tinterpreta bħala nuqqas kbir. U tista' tinterpreta wkoll bħala evoluzzjoni normali tal-lingwa. Ħafna mill-Malti standard li l-Malti stabbilit li għandna llum għadda minn dan il-proċess tal-essaċ biex niftehmu. Nirrepeti, jien ma nużajiex meta nkun qed nitkellem pereżempju hawnhekk fuq ir-radju. Ma tantx toħroġ li, imma ma tistax twaqqaf
l-evoluzzjoni tal-lingwa u l-lingwi kollha jgħaddu minn dal-proċess. Għax il-lingwi hija ħajja. Per eżempju, semmiħ li ċempel semma l-kelma ħabb. Illum la daħlet fil-senna, irridu naċċettawha. Darba kelli argument fuq hekk, per eżempju, fl-modi kien hemm flok airport konna ngħidu mitjar. Il-mitjar il-kelma ma daħletx. Għallejni airport. Il-lingwi ħajja. Naħseb hemm ftit differenza bejn mitjar u aeroport għalkemm jew pjazza u misraħ. Ukoll daw kollha għandhom l-istorja partikolari tagħhom. Mela, eja nieħdu il-tifel jew tifla illi semmaw il-kelma ħabb sewwa u jridu jfittxuha fid-dizzjonarju bil-Malti, dizzjonarju.mt. Aħna rridu nieħdu deċiżjoni bħala edukaturi. Bħala studjużi tal-lingwa, bħala riċerkaturi. Lil dawk it-tfal li se jfittxu l-kelma ħabb u li ma għalihom bħal lessaġġ ta' qabel sewwa, li għalihom hija kelma li huma jisimgħu kontinwament bil-Malti. Għalihom kelma bil-Malti. Huma dik jisimgħu sewwa. Dik se ndaħlu aħna fid-dizzjonarju jekk se jfittxuha se jsibuha fid-dizzjonarju tagħna. U allura dawn huma deċiżjonijiet komplikati, imma irridu il-dizzjonarju jrid jirrifletti il-Malti tal-lum, irrid jirrifletti wkoll il-Malti kif kien mitkellem fil-passat għax inti mhux dejjem tfittex il-kelma kif qed tintuża llum, tista' tfittex ukoll kelma li forsi ma tantx għadha tintuża, imma inti għandek bżonn tkun taf it-tifsira tagħha. Bħal Oxford English Dictionary jew bħal ma nafx bħal Treccani bit-Taljan jew id-Demawro. Dejjem taġġorna, mhux hekk. Jiġifieri imma aħna ma nistgħux nimponu il-Malti tagħna fuq kulħadd. Jiġifieri Adrian Grima jien ma nistax nimponi il-Malti kif irridu jien fuq kulħadd. Jekk ħafna nies Malta illum qed jużaw jien m'iniex wieħed minnhom, imma jekk ħafna nies f'Malta llum qed jużaw il-kelma ħabb, Adrian Grima bliema dritt jiddeċiedi li di mhix kelma Maltija. Bliema dritt niddeċiedi li assaġġ mhijiex kelma Maltija, mhux qed nidħol fid-diskussjoni dwar jekk għandix tidħol jew le. Qed nitkellem issa fuq ta' min il-lingwa. Il-lingwa hija tal-Maltin jew ta' bniedem wieħed. Hija tal-poplu Malti. Mhix ta' bniedem wieħed hu. Hemm ħafna affarijiet li jiena ma jogħġbunix fil-mod kif ċertu Malti qed jiżviluppa, imma jien għandi dritt inwaqqaf il-ħadd ieħor milli jitkellem kif dara jitkellem. Imma m'hemmx il-Kunsill li jiddeċiedi hu x'inhu tajjeb u x'mhux. Hemm il-Kunsill. Ħafna drabi, mela, fuq il-Kunsill naħseb irridu ngħidu kelma għaw ftit affarijiet li n-nies naħseb importanti jifhmu. Imma iva, hemm Kunsill bħalma hemm fil-lingwi importanti kollha illi jiddeċiedi kif għandna niktbu il-kliem. Xi ħadd irid jiddeċiedi. Ħafna u daw id-deċiżjonijiet importanti ttieħdu ħafna snin. Ħarġu regoli. Deċiżjonijiet wieħed u tnejn. U l-affarijiet huma ċari. U bid-dizzjonarju daw l-affarijiet se jkomplu jiġu ċarati. Għaliex għax inti se tgħid isma', forsi jien ngħid stabbiltà, forsi xi ħadd ieħor jgħid stabilità, forsi xi ħadd ieħor jgħid stabbilità, dawk ġatlieta. Kolla tajbin, iva kolla tajbin, kolla nejdom, iva kolla nejdom. Imma waħda se niktbu, siba fid-dizzjonarju, għażel waħda. Imma dak li hemm miktub mhux bil-fors jirrifletti il-possibilitajiet kollha ta' kif tajda. Pereżempju, it-tieni semmieħ beda juża ċertu dialett, le ummi beda jgħid. Jien se nwaqfu milli jgħid ummi, x'jiġifieri. Ma dak huwa dialett. Imma meta tikteb ummi. Mhux hekk. Sowa, imma dak Malti wkoll. Imma dan bħalma għamiltu fid-deċiżjonijiet li ħadtu skont according jew nkella discount. Eżatt. U ġiet bit-te. Mhux hekk. Ma nafx l-idea x'kienet. L-idea kienet li aħna qatt ma nużawha, qatt ma ngħidu skond. Aħna ma ngħidux skond Aħna eżempju ieħor. Aħna qatt ma ngħidu skontok. Aħna qatt ma ngħidu skondok. Aħna ngħidu skontok. Allura d-deċiżjoni ttieħdet tajba. U ħadhom il-Kunsill. Ija, kienet deċiżjoni u ma ħaduhiex tnejn min-nies, ħaduha firxa ta' nies. Ħada grupp ta' nies li kien jirrappreżenta
oqsma differenti. Prof, skan jihdu telefonat oħra. Hello, nsermulek. Nsallimlek sur Bonelli. Nsermulek. Qabel ma jgħidlek fuq l-Malti għallek żewġ affarijiet li smajt il-sar Bodajda. L-Afrikani kienu taħt Ingliżi bħalna u jafu bl-Ingliż bħalma tallimna aħna l-anzjani ġifi jafu Ingliż. Issa, l-Irlanda Dublin, il-lingwa tilfuha. Anke l-anzjani biex jgħidu biex kelmiet. Jien li nkun naf qabel ma titlab oġġett. Kif ġibnieh il-Malti? Issa bil-programma tistax titkellem fuq biex tispjega li kif beda l-Malti hawn minn il-periti u affarijiet oħra. Grazzi u proset. Grazzi. Kif beda l-Malti? L-Malti kien hemm ħafna dominazzjonijiet, nazzjonijiet li ħakmuna. Per esempio, kellek żmien l-Arab u ċertu kliem huwa semmitiku. Il-Malti ġej mill-Arbi. Mhux hekk. M'hemmx mod ieħor kif tgħidha. Il-Malti ġej mill-Arbi u essenzjalment huwa il-Malti li kienu fil-bidu tiegħu naturalment għax illum huwa lingwa għalih, huwa b'influenzi differenti, ma l-Malti jibda ftit jowis minn dak li nafu aħna fis-seklu 12 meta jew is-seklu 11 propjament, meta l-Arab ġew lura Malta wara mill-minsqalija mela fis-sena 870 l-Arab ġew Malta. Ħadu fidejhom il-Malta u l-Maltin, qed nitkellmu fuq popolazzjoni żgħira, ma nafux eżatt x'kienet il-popolazzjoni, imma probabbli kienet ftit iluf. Id-dokumenti storiċi jgħidulna li l-popolazzjoni Maltija ittieħdet bħala irsiera sqallija u għal kważi 200 sena għal sa nofs is-seklu 11 qed nitkellmu 1048 probabbilment xi ħaġek. L-Arab minn sqallija ġew lura Malta. Ovvjament daw kienu Arab differenti minn dawk li oriġinarjament ġew fis-sena 870. U għalhekk meta tfittex fil-qijan tal-Malti, meta tfittex fil-eruq tal-Malti, ma ssibx ħlief qarbi ftit jew wisq. Għaliex għax m'hemmx lingwi oħra qabel, għax kollox jibda minn din il-popolazzjoni ta' Arab. U probabbilment insara li ġew mal-Arab f'nofs is-seklu 11 f'Malta u reġgħu bnew popolazzjoni speċi, bdew jagħmru f'Malta. U għal ħafna żmien għal kważi 200 sena bejn sena 870 u l-1048 Malta ma kienx hawn, kienet diżabitata, ma kienx hawn popolazzjoni. Għalhekk il-Malti jibda bl-Arbi. U għalhekk meta tfittex fil-qieħ l-assib Feniċju, l-assib Kartaġinis, issib l-Arbi ftit jowis tat-Tunezija imma li kien diġà għadda minn ġew Sqallija. X'l-Arab li ġew Malta ma ġewx mill-Afrika ta' fuq imma ġew minn Sqallija. L-ewwel marru Sqallija u mbagħad niżlu Malta. Di ftit jowis hija l-interpretazzjoni tal-istorja li aċċettata mill-Istudjużi ewlenin. Is-sabiħ tal-Malti huwa li mbagħad kellna ġew fostna iktar reċenti il-kavallieri, imbagħad kellek dominazzjoni Ingliża u l-Malti baqa' jitkellem u baqa' ħaj. Għalhekk kellna l-kwistjoni pereżempju fil-bidu tas-seklu ieħor jew fis-snin 20 il-kwistjoni tal-pare passu mirrid it-Taljan u mirrid l-Ingliż, imma l-Malti dejjem baqa' jirrenja. Il-Malti baqa' ħaj għax baqgħu jitkellmuh u jużawh il-Maltin. Għalhekk jien ninsisti illi illum il-ġurnata veru għandna sitwazzjoni partikolari, imma mhix l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li għandna popolazzjoni kbira ta' nies li ma twildux Malta. Mhix l-ewwel darba u mhix l-ewwel darba lanqas li għandna ħafna lingwi, inti sejjaħtilha Malta skużawni, inti sejjaħtilha Malta multilingwi, mhix l-ewwel darba din. Jiġifieri il-Belt Valletta minn dejjem kien hemm ħafna komunitajiet, minn dejjem kien hemm ħafna lingwi li n-nies kienu jitkellmu. Dak li żamm il-Malti
ħaj huwa eżattament dak li qed tgħid inti Tonio. Il-Maltin baqgħu jitkellmuh, baqgħu jiktbuh, baqgħu jużawh. Matul l-istorja l-iktar jitkellmuh għax il-Malti miktub huwa ftit jowis jisu minn 200 sena law mill-1839 meta daħlet il-liġi tal-istampa u bdew jippubblikaw jistampaw il-gazzetti, il-faxxikli, eccetera. Iġifieri il-Malti jiddependi minn kemm aħna bħala Maltin u dawk li jiġu għaw ukoll u jibdew jitkellmu jitalmu l-Malti minn kemm aħna se nitkellmu, se nużaw il-Malti fil-ħajja tagħna ta' kuljum huma uliedna u n-neputijiet tagħna. Prof, sandi xi messaġġi ħanaqrom. Mela hawnhekk jgħidlek għalkemm jgħidu u jien naħseb lil Malti qed jingħata ħafna aktar importanza illum qed jgħid is-semmieħ. Jien għandi qed jgħid 74 sena u meta mort skola tal-Knisja jien fis-sittinijiet qed jgħid lanqas biss kienu jħalluna nitkellmu bil-Malti iktar minn hekk, lanqas biss kien jgħaddi minn moħħi li l-awtoritajiet li l-barranin fostna jitalmu l-Malti. Ukoll qar minn hekk dawk inwildin Malta li kienu parti mill-komunità antika Indjana hawnhekk kienu joħorġu mill-klassi waqt il-lezzjoni tal-Malti. Situazzjoni nbidlet, ġifieri hemm ħafna oqsma illi fihom is-sitwazzjoni tal-Malti tiebet immens. Ġifieri ħafna affarijiet li qabel ma kinux isiru bil-Malti, illum isiru bil-Malti. Ġifieri mhux se nitkellem fuq l-istorja dwar meta il-qrati tagħna kienu bit-Taljan u ħafna affarijiet oħra. Dak iż-żmien anke l-Malti kienu jgħidu l-Malti tal-Ċina. Mhux hekk, ġifieri xtaqt ngħid xi ħaġa wkoll fuq l-iżvilupp tal-lingwa. Għadni ġej minn btala l-Arġentina. U kullum kien tara hamburgeza. Iġveri għandek il-kelma hamburger li ġejja ovvjament. Mill-Ġermanja. Mill-Ġermanja oriġinarjament imma ġiet imbagħad popolarizzata mill-Amerikani għax aħna kollha influenzati issa minn din il-kultura tal-massa Amerikana. Din il-kelma qabduha u tawa xeħta, ħanajtek Spanjol, Arġentina, ma nafx jużawiex, hamburgeza, u hemm ħafna kliem ieħor, sofha. Sandwiċerija, per eżempju, jiktbu, ġifieri post fej tbieħ il-panini, il-bżiet sena. Ġem il-kelma sandwich allura. Ġem il-sandwich, sandwiċerija, issa x'tagħmel, ġifieri aħna għandna l-istess forma, ngħidu pastizzerija, per eżempju. U għandek ħafna kliem ieħor ta' dan it-tip. Il-punt tiegħi huwa anke l-lingwi l-kbar aktar huma kbar għax huma kapaċi jadattaw ruhom għall-iżviluppi li jkunu qed iseħħu fis-soċjetà. Issa jekk il-Malti nippruvaw inżommulu rriedni jew rriegni, jekk nippruvaw inliġmuh, inwaqfuh, noqtluh. Fl-istess ħin ma nistgħux naħseb jiena ngħidu isma' kollox aċċettabbli. Ġifieri għandek ħafna. Għalhekk imbagħad għandek il-Kunsill li jarbel daw l-affarijiet. Eżattament. Mela ħan jieħdu d-telefonata. Hello nsermulek. Jiena nixtieq nitkellem dwar in-numri. Jien iktar nifhem in-numri bl-Ingliż milli jgħiduhom li bil-Malti. Issa mhux għax jiena Ingliż, għax jiena Malti hu. Hemm iktar nifhimhom bl-Ingliż, pereżempju 6329, eccetera, eccetera. Milli joqgħod li 6-3-2-9. Iktar niftakarhom bil-Malti, issa in-numri huma purament qarbin veru. Mhux hekk. Ekku. Grazzi Sinjur, grazzi tat-telefonata. Hawnhekk għandi messaġġ għajtek, profs. Jiena Maltija u nixtieq nerġa' nitgħallem nikteb il-Malti sew. Għax minn meta spiċċajt l-iskola inbidlu regoli u ma prattikajtx. Però mill-lider hawn kors wieħed biss li jsir fis-sajf u jiġi riklamat wisq viċin tad-data ta' meta jibda. Avolja nixtieq nitgħallem qishom ma jagħmlux l-affarijiet sempliċi biex tattendi l-kors. Ok, ma nafx jekk is-semmija hijiex qed tirreferi għal kors li bdejna noffru jidhirli mis-sajf li għadda li jismu l-Malti pass pass l-ortografija.
huwa kors ta' 28 sija, isir online, u qed isir dejjem iktar popolari għaliex il-Maltin m'għandekx idea, Tonio, aħna tinsemmu ħafna sfidi, m'għandekx idea kemm hawn Maltin li ifittxu opportunitajiet biex itejbu l-Malti tagħhom, biex isaħħu l-Malti tagħhom, m'għandekx idea kemm hawn Maltin, ċo għandek idea żgur. Imma kemm hawn Maltin li huma kburin bil-lingwa tagħhom li jieħdu gost jarawha tiżviluppaw il-bqija. Issa, aħna ma nieqfux sena sħiħa bis-sajf b'kollox, ġifieri bħalma qed tgħid is-sinjura jew is-sinjorina speċi anki matul is-sajf inkunu qed noffru l-korsijiet, ħafna korsijiet fis-sajf. Ma nafx nista' ngħidilha, ġifieri aħna nirreklamawhom. Imma viċin id-data. Hija tajt viċin id-data. Mhux daqshekk. U dan fis-sajf isir. Normalment minn qisu xarej qabel nibdew ir-reklamar. Normalment. Imma jekk ikollha bżonn xi informazzjoni partikolari tista' tikteb tibgħat email li personali. Issib l-indirizz tiegħi fuq is-sit tal-Università, ġifieri jekk tikteb Adrian Grima, Dipartiment tal-Malti jitla awtomatikament il-numru tiegħi online u tista' tikkomunika miegħi u nagħtiha l-informazzjoni kollha lilha u l kull min jixtieq l-informazzjoni kollha li hemm bżonn. Profs, telefonat oħra ħellu nselmulek. Hello, Charlie Mikallef, Sydney, Australia, nselmilkom. Nselmulek. Program, interessanti ħafna, Nsellimlek. Grazzi. Proset tassew. Ejwa, l-ikbar vantaġġ ta' dizzjonarju online u li jista' jismaw kulħadd mad-dinja kollha għax il-Maltin qegħdin kullimkien. Eżatt. Isibhom kullimkien. Dik vantaġġ kbir. U anki l-barranin li jridu jitalmu l-Malti. Iva, dik ukoll inkludi mela. Iġi vantaġġ kbir li, vantaġġ kbir, U bata ngħidlek għandi l-mistoqsija wkoll. Fl-iskejjel is-suġġetti bil-Malti jew bl-Ingliż, il-ġeografija u l-istorja, dak biex jiġi talbu mit-tfal bl-Ingliż jew bil-Malti. Mela, biex huma biex lingwa tafal li jekk huma bl-Ingliż, tfal ma tikkorreġihomx biex jitkellmu bil-Malti. Hekk hemm is-suġġett tal-history jew kellha għax m'għandux ikun bil-Malti. Għax fad bit-tfal jidraw bl-lingwa Ingliża. Ħanwex book. Biex jisu bħal vizzju. Ekku, ħanwex book. Isalli għalikom għal Maltin kollha. U prosit tal-programm, Grazzi ċar, sen sermulek. Mela, fidejk. Grazzi ħafna l-Sur Mikallef ta' dan l-intervent mill-Awstralja. Kont l-Awstralja 12 sen ilu, kienet esperjenza vera sabiħa, ħadd pjaċir ħafna niltaqa' mal-Maltin u ovvjament anki ma' ħafna Awstraljani, Maltini huma Awstraljani wkoll, naturalment. Mela, jiena ma tantx nista' nitkellem fuq dak li qed jiġri fl-iskejjel għaliex ma tantx huwa l-qasam tiegħi. Jiġifieri aħna bħala dipartiment niffukaw fuq l-istudju r-riċerka tal-Malti u t-talim tal-Malti ma nixxi ngħidu. Mbagħad hemm il-kollegi tiegħi fil-Fakultà tal-Edukazzjoni fej ħejju lill-għalliema li jiffukaw fuq il-Malti fl-iskejjel u t-talim tal-Malti. Però li nista' ngħid huwa illi hemm varjetà ta' sitwazzjonijiet. Mela għandek l-iskejjel ta' Knisa fej b'mod ġenerali ħafna mill-istudenti huma Maltin u allura hemm iktar użu tal-Malti. Għandek l-iskejjel tal-Gvern u l-iskejjel privati fej għandek numru mhux żgħar ta' studenti li ġenituri tagħhom barranin jew li saħansitra huma twildu barra minn Malta, studenti li jiġu għal ftit ta' żmien, li mhux kollha jkollhom l-istess attitudni lejn il-Malti, mhux kollha jkunu jridu ma jkollhom dik il-motivazzjoni biex jitalmu bil-Malti. Semmejna qabel studenti li barranin li jiġu l-ewwel fil-Malti, imma għandek ukoll studenti li għandhom attitudni iktar negattiva li l-Malti jew jgħidu l-ekspeċi m'għandix nambih għax aħna mhux se nibqgħu qegħdin hawn ftit żmien. Jiġifieri għandek sitwazzjonijiet fejn ġieli anki biex tgħallem il-Malti battikata, aħseb wara biex tuża l-Malti biex tgħallem suġġetti oħrajn. Ġeografija, semmit il-ġeografija, ma nafx l-istorja, x-xjenza, eccetera. Jiġifieri hemm sitwazzjonijiet komplessi. Issa naf li l-Dipartiment tal-Edukazzjoni, id-Diviżjoni tal-Edukazzjoni għandha politika dwar l-użu tal-lingwa fl-iskejjel
fl-iskejjel, fl-ewwel snin, fis-snin bikrin u anki fil-primarja. Però biex ikollok politika b'saħħitha dwar il-lingwa u dwar lingwa Maltija fl-iskejjel irid ikollok ir-riżorsi, irid ikollok il-mezzi, irid ikollok l-għaliema, irid ikollok l-ispazju, irid ikollok ħafna riżorsi. U dan iġibni għal punt importanti. Aħna bħala pajjiż m'għandniex politika lingwistika. L-Kostituzzjoni tajt il-Malti huwa l-ilsien nazzjonali u mbagħad għandek żewġ ilsna. Ġifi m'għandniex politika nazzjonali għandna. Le, għandna pereżempju l-Università għandha l-politika lingwistika tagħha. Hemm politika dwar il-lingwa fl-iskejjel bikrin tal-gvern u fl-iskejjel primarji. Però u jista' jkun anki fis-sekondarja m'iniex ċert. Però m'għandniex politika lingwistika nazzjonali. Ġifieri m'għandniex pjan. Ta' fejn sejrin fejn tidħol. Ħa naqralek dal-messaġġ jgħid li hekk jien għalliema fi-skola tal-gvern ta' Ħażebbuġ. Sa Ħażebbuġ għandek il-Durun Karm, il-Mikil Anton Vassalli, għandek ġifieri l-Krema. U minix daqstant pożittiva tgħid dill-għalliema. Sfortunatament jiena ninsab inkwetata dwar il-futur tal-Malti. Għas sfortunatament qed niltaqgħu ma' ħafna tfal Maltin li preferu jitkellmu bl-Ingliż. Naqbel mal-kelliem li kollox jiddependi minna l-Maltin u kemm aħna kburin bil-lingwa tagħna. Il-ġenituri jridu jkellmu l-uliedhom bil-Malti mit-twelid bħalma jagħmel kull ġens li mhux laqi. Aħna rridu nippretendu li dawn il-barranin jitkellmu bil-Malti u l-gvern irrid jagħmel obbligatorja li l-ġenituri barranin u tfal jattendu korsijiet ta' taħdit bil-Malti mhux biex jiġu fil-klassijiet jitkellmu bl-Ingliż biss u bekk ikomplu jinfluwenzaw l-tfal Maltin u smajt li hemm xi skejjel qed tgħid dina l-għalliema li minħabba fihom xi lezzjonijiet li suppost isiru bil-Malti bħal studji soċjali isiru bl-Ingliż. Irridu nkunu kburin u ma naċċettawx kollox. Jiena b'mod ġenerali naqbel ma dan l-intervent. Dawn huma elementi li tismagħhom il-ħin kollu mill-għalliema. Ġifieri aħna ovvjament għandna ħafna kuntatt ma' l-għalliema tal-Malti, fosthom għax il-biċċa l-kbira jkunu għaddew mill-dipartiment għana bħala studenti tal-Malti qabel mbagħad jistudjaw il-pedagoġija u t-tagħlim, speċi kif tgħallem l-edukazzjoni. Ġifieri daw il-ħin kollu nisimgħuhom daw l-elementi u dan l-inkwiet jaslinna il-ħin kollu. Għalhekk importanti politika lingwistika nazzjonali għax kollox jorbot fl-imkien. U dir kunsill suppost jagħmilha? Ix-xogħol, l-edukazzjoni, il-ħajja soċjali, il-mezzi tax-xandir, il-ġurnaliżmu, daw kollha li qed nitkellmu, daw kollha jaħdmu fl-imkien. Minnu responsabbli li jagħmilha din? Il-politika lingwistika nazzjonali. Okay, il-politika lingwistika nazzjonali jien għandi nifhem illi taqa' taħt il-Ministeru tal-Kultura. Però anki l-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti jaqa' taħt il-Ministeru tal-Kultura, però fil-amministrazzjoni ġdida. Però jekk tħares lejn l-lista tal-responsabiltajiet ta' dal-Dekasteru, ta' dal-Ministeru, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti li huwa bil-liġi l-ola awtorità fuq il-Malti, laqas jissemma. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti li fih jinġabru l-entitajiet nazzjonali, l-istituzzjonijiet, l-qdiet, daw kollha li għandhom sem importanti fl-iżvilupp tal-Malti, lanqas jissemma l-Kunsill f'dik il-lista. Jiġifieri jien naħseb li il-Gvern u dan qedtu lill-ministri differenti u lill-awtoritajiet differenti. Il-Gvern wasal iż-żmien li wara sentej ta' Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti wieqaf jaħtar President, imma iktar importanti milli jaħtar President, jagħti lill-Kunsill il-mezzi biex jaħdem. X'inti ma jistax kollok Kunsill li se jmexxi l-politika dwar il-Malti, U m'għandux biex. U m'għandux skrivana, m'għandux amministraturi, m'għandux riċerkaturi, m'għandux min jagħmel ix-xogħol, m'għandux uffiċċju, m'għandux fejn jqgħod bil-qiegħda, m'għandux computer quddiem, kif jista' jkun.
Issa, il-Kunsill Nazzjonali tal-Isim Malti juħsib il-Malti. Issa, il-politika lingwistika hija ikbar minn hekk, m'hemmx il-Malti biss f'pajjiżna, hemm l-Ingliż, hemm il-lingwa Maltija tas-sinjali li huma lingwi uffiċjali wkoll, u għandek ukoll lingwi oħrajn, għandna rikkezza kbira ta' lingwi f'pajjiżna illum il-ġurnata. Issa, min jiġi responsabbli tal-politika lingwistika fis-sens wiesa? Jien għandi nifhem li jkun il-Ministeru tal-Kultura, f'dal każ la darba l-Malti jaqa' taħt il-Ministeru tal-Kultura. Naturalment aħna bħala pajjiż l-ewwel responsabilità tagħna hija lejn l-Insin Nazzjonali il-Malti. Imma mhux biss. Mela, profs, wasalna fit-tmim ta' dal-programm, grazzi li kont miegħi fil-programm, daħlu ħafna SMS imma jiddispeċini. Ħanieħu nota tagħhom ma kienx ċans inwiġbuhom, miegħi fl-istudju kelli il-professur Adrian Grima, kap tad Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta, bekk naslu fit-tmim ta' programm ieħor ippreżentat fuq Radio Malta l-Pols taċ-ċittadin fl-edizzjoni ta' dal-erba se jkolli bħala mistieden lil Alex Vella, Manager ċentru Servizzi Anzjani. Nistaqsu kif jiġu assessjati l-applikazzjonijiet li jidħlu mingħand l-anzjani għal xi servizz li joffri iċ-ċentru Servizzi Anzjani. Tonio Bonello jirringrazzjakom tal-attenzjoni u nselmilkom.